Ġi inawgurat park għall-klieb fil-fos ta' Ħażabbar b'investiment ta' 80,000 euro mill-Kunsill Lokali tal-istess lokalità. Dan wara li l-art li kienet mitluqa ġiet mogħtija mill-Gvern lill-Kunsill Lokali ta' Ħażabbar biex tiġi utilizzata għal spazju miftuħ għal persuni li jiffrekwentaw iż-żona tal-fos bil-klieb. Is-Sindku ta' Ħażabbar Mark Vella Bonnici qal li dan il-park jinkludi fih apparat fejn il-klieb jistgħu jagħmlu eżerċizzju fiżiku f'ambjent ikkontrollat. Fil-waqt li se jservi bħala spazju ta' mistrieħ għal dawk li jieħdu l-klieb tagħhom fil-park. L-għan prinċipali huwa biex nagħmlu ċertu equipment tal-klieb fejn jistgħu jiġu u jużaw dan l-equipment u qed nittamaw li nkun nistgħu nibdew nagħmlu wkoll xi shows tal-klieb fil-futur qrib. Silvio Bsajla, resident Żabbarri li jħobb jagħmel il-passiġġata tiegħu bil-kelb fl-inħawi, qal li dan il-proġett kien bżonn już għal nies li bħalu għandhom il-klieb. Kien bżonn już ġo Ħażabbar ħafna. Kulħadd irid speċi l-libertà tiegħu anke naqa' klieb fejn jieħdu pjaċir u jiġru jilagħbu. Waqt inaugurazzjoni tal-park, il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg qal li għal darb'oħra l-Gvern ikkollabora mal-Kunsill Lokali għal viżjoni li tpoġġi l-ewwel il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Is-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Annimali Clint Camilleri fakkar li l-Kunsilli jistgħu jibbenefikaw minn fondi ta' 120,000 euro biex iwettqu proġetti favur il-ħarsien tal-annimali. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Silvia Parnis qal li din hija inizjattiva importanti li biha l-Kunsill Lokali ta' Ħażabbar ħoloq post ta' rikreazzjoni għal bosta klieb li bla dubju se jservi biex itejjeb il-kwalità ta' ħajjithom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.